Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija laqaf l-uffiċċju tiegħu fid-dar ċentrali lit-tim tal-Belt Valletta kif ukoll rappreżentanti tal-kumitat tal-istess klabb biex jifirħilhom għar-rebħ tad-dabil. Il-President tal-klabb Viktor Xrieħar ringrazzja lil Adrian Delija tal-istedina u preżentalu ktieb dwar l-istorja tal-klabb tal-Belt u awgura lil Adrian Delija kull suċċess fil-ħajja politika tiegħu. Biż-żewġ trofej, dik tal-Premier u t-trofi, Adrian Delija awgura lill-President, il-Kumitat u lit-tim kollu għas-suċċessi tagħhom din is-sena. Adrian Delija qal li l-Belt mhuwiex biss tim u kumitat iżda huwa grupp ta' nies b'qalb kbira, kuraġġ u passjoni li kienu kapaċi jbidlu l-futbol f'Malta b'mod uniku. Huwa semma wkoll ir-rwol imprezzabbli tal-volontiera li mingħajrhom l-ebda tim ma jkun jista' jiffunzjona. Adrian Delija qal li l-qalb kbira ta' min jikkompeti minn qalbu tista' tiegħleb kull ostaklu u temm jgħid li fil-futbol u fil-ħajja l-antana m'għandux ikun li nelbu lil ħaddieħor iżda li nelbu lilna nfusna.